Anki qabelkom ħallinniet. Inselmu l-kombib ta' nalqakum għal shooter, il-ġil, nisa, persuni gays, persuni trans, persuni lesbjani. ċin tagħmel issa mill-LGBTIQ kollu dal-għodu? Mela ma smajt. Il-plus? Mela ma smajt ċamel Trump. ċamel. Trump għataħħa li fl-sports u anka fl-armata ma jriċ persuni trans. Allura, ċanna xasmu? Issa jiena bdejt ngħid, kieku kellna insaqsu lill-poplu Malti x'jaħseb dwar dil-biċċa xogħol. Kif jaħsibha? Da xi tħollu joħroġ. Ma nafx, ma ħanna raw il-Maltin x'jgħidu. Ready? What a nice picture this is, huh, Governor? You ready? We'll do a good job. Wait, let me press that. I want to make this a really good signature because this is, this is a big one, right? Trump iffirma liġi li persuni trans ma jistgħux joħdu sehem eżempju fi sports tan-nisa. Taqbel dwarha. Le, kħossuhom li huma nisa. Għana, l-kek ikun raġel u jkollu saħħa ta' raġel differenti minn maraw. Tifej tagħti raġun il-Trump. Għati raġun Eżempju, naf fil-ġiri jiġri iktar. Xek jiġri iktar, jew kella bħala saħħa biex jerfa' wejt ikun b'saħħtu iktar. U dak hu raġunament tiegħu. Eżatt. Le, xiġifieri. bella taqbel ma' Trump. Ma' Trump. Ifimni, kollhom it-testosteron u nassumi li naqbelek. Ġifieri taqbel li tipo irġiel marġiel u nisa ma' nisa. U fil-militar taqbel magħha. Fil-militar ma jdejjaqniex. Tipo Yes. Inti qisu bħala kompetizzjoni For fl-isport. sports. Insomma, ma tantx hija. Mela allura taqbel ma' Trump. Eżatt. Meta niġbor dak kollu li smajt, il-verità li hawn nies li kif jisimgħu Trump jgħidu li ma jaqblux. Imma meta jifhmu s-sitwazzjoni mbagħad mingħajr kważi ma jkunu jafu jgħidu li jaqblu. Il-biċċa hija daqsxejn komplikata lura l-istudju. U f'dawn il-ġranet kulħadd jitkellem dwar l-applikazzjoni tal-iskejjel tal-Knisja. U ġoxxu xogħol it-tfal tagħna applika wkoll. Għana mhux tfal tagħna issa, n-nies jaħsbu li għamilnihom aħna, imma insomma. Hello! Jiena George Fenwick u jiena Laborist. U jiena l-essajt il-kindergarten u issa l-mama applikat li biex nidħol l-iskola tal-Knisja. Wek għaltlek Josh ommak! Xbajtu tajdlu kontra l-isqof intkom il-laboristi, Jiena kieku l-isqof laqas biss tinħallikom tidħlu lilkom il-laboristi. Taf li għandi kundi diġà ġrat fil-history fej il-Labor jiġġieled mal-Knisja. Really? Issa jiena żgur ħanidħolha fl-iskola għax ħejja diġà qiegħed hemmhekk. Sina għandi jamma, ġuħat nibżala xi tkun nista' nidħol. Tara hawnhekk mhux bħal xi ministeru taqbdu tfottu hawnhekk mhux qed tfottu ħi. It-tija qalt li aħna tal-Labor ma nfottux. Iwek qaltek ġox tsitek. Insomma ta' come think about it. Come think about it. Kważi tajjeb billi tidħlu fi skola tal-Knisja għandkom tal-Labor. Għaliex? Biex titalmu daqsxejn valuri nsara bħalna nazzjonalisti. M'għandhomx valuri għandhom. Aħna demo Kristjani. Wow. Kristjani. Kristjani. U demo għal xi xeda? Għasna fiżat. Forsi demolition għax imkisrin. U l-ħen kollu jiġġieldu d-tnejn, u minn hawnhekk insemmu l-itfal kollha illi qegħdin fl-iskejjel tal-Knisja u li jixtiequ jidħlu fl-iskejjel tal-Knisja. Issa jaqab ma tħajjart nidħol fi-skola tal-Knisja. Mhux ovvja saħtana. U t-tfal tiegħek innexxielhom kif sejri? Orrajt, għandi problema biżżejjed ħabba l-bżiesa. Ħabba l-bżieżaq. Dejjem tgħidli biex nixxilla bużija. U mbagħad toqgħod kanta ta' Frozen, let it go, titilqilha. U dejjem rid nixxilluh. Ciao, nitaqgħu għada.